Il-kumpanija ta' konsulenza fuq il-viża su relokazzjoni Global Citizen Solutions li hija bbażata fl-Istati Uniti tal-Amerika qalet li Malta hija fost l-aħjar pajjiżi għal dawk li qed ifittxu li jirrelokaw fl-Ewropa kemm minħabba s-servizzi offruti inkluż bl-aħjar kura tas-saħħa u attrazzjonijiet turistiċi. Mill-Ewropa kollha Spanja u l-Portugal biss ingħataw preferenza iżjed minn pajjiżna fir-rakkomandazzjoni tal-kumpanija barranija. Minkejja li għal-iżgħar stat fl-Ewropa popolazzjoni ta' ftit aktar minn 900,000 persuna, il-kumpanija tennit li Malta għandha konċentrazzjoni qawwija ta' bajjiet pittoreski u lokalitajiet storiċi li komplu jżejnuha fis-stil tipiku Mediterranju. Dwar dan anke rapportat separat minn The Express fir-Renju Unit li ddeskriva l-belt antika u siekta tal-imdina fl-istess livell ta' bliet kbar bħal Ruma u Dubrovnik bil-karatteristiċi tagħha li jikkumplimentaw id-delikatezza fl-arkitettura u l-istorja unika. Sa dan it-tant, Global Citizen Solutions tqarret li Malta tgawdi minn sistema tas-saħħa veru b'saħħitha, stabilità politika, temp ideali s-sena kollha, maġġoranza kbira li titkellem bl-Ingliż u sigurtà aħjar minn dik Amerikana. Global Citizen Solutions irrakkomandat lil Belt Valletta, San Pawl il-Baħar u l-Belt Victoria Fawdex bħala l-aħjar postijiet fejn pensjonanti Amerikani jistgħu wkoll jirrilokaw f'pajjiżna biex iqattaw iż-żmien pensjonabbli tagħhom.